Il-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli implementa l-miżuri kollha li kienu tħabbru fil-budget għal din is-sena. Dan stqarru l-Ministru responsabbli Rodrik Galdes waqt li l-Parlament għadda biex jiddiskuti l-estimi finanzjarji tad-Dekasteru fil-budget 2024. Il-Ministru qal li l-akkomodazzjoni, il-pedament tar-refuġju u s-sigurtà f'ħajjitna. Filwaqt li l-istruttura fiżika tipprovdi kennu post fejn wieħed jista' jsejjaħlu dar huma l-elementi intanġibbli li verament jagħmlu din l-abitazzjoni kien. Id-dimensjonijiet emozzjonali u soċjali tal-akkomodazzjoni soċjali jestendu ferm lil hinn mill-konfini fiżiċi tagħna u jagħmluh parti essenzjali mill-esperjenza umana. Huma dawn l-elementi kollha li wasluna biex għas-sena 2024 permezz tal-budget Malta Ġusta, is-settur tal-akkomodazzjoni ser jerġa' jara żieda fl-allokazzjoni finanzjarja lieh rekord għal sena oħra b'investiment li laħħaq il-50 miljun euro. Rekord bla preċedent fl-istorja ta' pajjiżna. Fakkar fl-akbar proġett li qatt dan il-pajjiż meta fl-2017 sar investiment ta' 140 miljun euro fl-akkomodazzjoni soċjali illum ifissru saqaf deċenti u dinjitus lil dawk li għandhom bżonn. Bħalissa madwar il-pajjiż għaddejjin xogħlijiet ta' kostruzzjoni u xogħol ieħor fuq 20 sit ta' akkomodazzjoni soċjali li se jfissru 1700 appartament li se jagħtu opportunità lil dawk kollha li minħabba xi ċirkostanzi ma jistgħux jaċċessaw is-suq tal-proprjetà u lanqas il-kera. Fl-aħħar sena b'investiment ta' madwar 9 miljun euro oħra, aktar minn 130 familja bdew jgħixu ħajjithom taħt saqaf diċenti u dinjitus. Il-Ministru Galdes irrefera għal diversi skemi offruti u li qed ikomplu jtejbu l-ħajja ta' eluf ta' ċittadini fosthom lil min qed jikri r-residenza tiegħu li bil-budget tal-2024 se jesperjenzaw żieda sa' 1000 euro fis-sena. Issemmew l-iskemi tal-first time buyers, it-tnaqqis fit-taxxa tal-boll, l-għajnuna għal xiri f'żoni ta' konservazzjoni urbana u l-għotja tal-1000 euro fis-sena għal 10 snin lil kull min xtara l-ewwel dar tiegħu mis-sena 2022. Ingħad kif fl-aħħar 10 snin in-numru ta' dawk sidin ta' djarhom żdied b'44,000 persuna. L-awtorità ta' djar għandha wkoll numru ta' skemi mmirati lejn persuni b'diżabilità u l-qraba tagħhom li m'għadhomx jingħaddu fil-komputazzjoni tat-test tal-mezzi. Minn barra hekk miżura oħra dik tas Sensibility Scheme rat familji li għandhom tfal fuq l-ispettru tal-awtiżmu, l-ADHD, id-Down syndrome jew diżabilitajiet oħrajn setgħu jibdlu kamra f'darhom f'waħda sensorjali. Għaddej ukoll proġett ta' reġenerazzjoni fuq blokok tal-Gvern b'investiment ta' 10 miljun euro fejn fl-aħħar 3 snin gawdew 270 blokka fejn jgħixu madwar 2000 familja. Waqt is-seduta tkellmet ukoll id-deputata Laburista Naomi Kakija li qalet kif il-Gvern għandu jibqa' jkun proattiv u jadatta realtajiet tal-ġurnata kif sar bil-ħolqien tal-iskemi tal-first time buyers u dik speċjalizzata l-akkomodazzjoni affordabbli. Inizjattiva li nħolqot propju biex tipprovdi soluzzjonijiet sostenibbli, soluzzjonijiet li huma iżjed innovattivi li ħarsu lejn is-suq tal-proprjetà illum u li qed tittargetja dawk illi ma jaqgħux fil-bracket ta' nies illi jistgħu jaċċessaw l-akkomodazzjoni soċjali imma bl-istess mod qed isibuha diffiċli biex jaċċessaw is-suq privat. F'intervent li għamlet id-deputata Laburista Romilda Zarb jisaħqet kif tul iż-żmien il-Gvern kompla jibni dan is-settur għandu l-allokazzjoni rikurrenti ta' kważi 85 miljun euro, l-akbar waħda u bżieda ta' 4.5 miljun euro fl-2024. Saħqet dwar l-importanza li l-Gvern jibqa' jappoġġja liċ-ċittadini jsiru sidin ta' djarhom. Dan il-Gvern matul dan is-snin budget wara l-ieħor kompla jressaq il quddiem budgets biex verament ngħixu u aħna ngħinu liċ-ċittadini tagħna. U bla dubju wkoll bħala Gvern dejjem arafna li nindirizzaw dawn ir-realtajiet. U proprju għalhekk aħna ser nieħdu ħsieb li nkomplu ninċentivaw biex inkomplu nassiguraw il-valuri soċjalisti tagħna.